It-tlieta filgħodu, il-gazzetti laqgħu b'mod pożittiv l-ewwel budget ta' din il-leġislatura immexxija mill-Prim Ministru Robert Abela. Fost dawn kien hemm il-Gazzetta The Times of Malta li l-editorjal tagħha rrimarka li dan huwa budget soċjalment b'saħħtu fi żminijiet diffiċli. Fil-fatt l-editorjal tat-Times beda billi rrimarka dwar l-allokazzjoni ta' aktar minn 600 miljun euro għal aktar stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija s-sena li ġejja. Hawn it-Times qalet li b'din id-deċiżjoni il-Gvern salva familji u negozji minn problemi finanzjarji kbar. It-Times faħret ukoll numru ta' miżuri soċjali tal-Gvern Laburista fosthom iżidiet fil-pensjonijiet u t-tieni mekkaniżmu tal-għolli tal-ħajja għal dawk l-aktar vulnerabbli li se jibbenefikaw minnu ma' 80,000 individwu. L-editur tat-Times jirrimarka wkoll id-tbassir tal-baġit tas-sena d-dieħla f'dak li għandu x'jaqsam it-tkabbir ekonomiku u jirrimarka li jekk il-miri jintlaħqu pajjiżna jkun mar ħafna aħjar minn pajjiżi Ewropej oħra f'dik li għandu x'jaqsam mhux biss l-inflazzjoni iżda wkoll mal-hekk imsejħa stagflation, meta mhux biss ikun hemm inflazzjoni iżda wkoll nuqqas ta' tkabbir ekonomiku. L-editur ta' The Malta Independent ukoll faħħar id-deċiżjoni tal-Gvern li jissussidja għas-sena li ġejja kollha iż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Fi kliemu kieku dan ma ġarax dawn iż-żidiet kienu jħallsuhom min-nies minn buthom. Huwa jinnota b'sodisfazzjon ukoll iż-żidiet fl-istipendji b'50 euro, iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa li se jibbenefikaw minnhom 250,000 persuna f'pajjiżna u żieda ta' 4,000 euro fotja għal ġenituri li jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom adulti b'diżabilità severa u bekk ma jkunux jistgħu imorru għax-xogħol. Anke l-Gazzetta l-Orizzont laqet b'sodisfazzjon dak imħabbar fil-baġit tas-sena d-dieħla. Fl-editorjal tagħha jiġi nnotat fost l-oħrajn kif fil-waqt li pajjiżi fil-kontinent Ewropew qed jitħabtu mal-kriżi fiż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija, pajjiżna jinsab għaddej minn realtà ferm differenti. L-edituri sostni li l-awsterità mhijiex parti mill-politika ta' dan il-Gvern fil-waqt li l-baġit li tressaq it-tnejn filgħaxija kompla ma' oħrajn b'saħħithom qablu. Għalhekk dan kien baġit sostenibbli li mhu se jħalli lil ħadd jaqa' lura. Intant min-naħa l-oħra, il-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon komplit fejn ħalla l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel reazzjoni tiegħu ftit wara li tħabbar il-baġit tas-sena d-dieħla. Għal kuntrarju ta' numru kbir ta' sħab soċjali li laqgħu tajjeb saħħa d-deċiżjoni tal-Gvern li alloka aktar minn 600 miljun euro biex jilqa' għaż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija fl-2023, in-nozzjon tgħid li l-Gvern ipprova jaljena lill-poplu mill-isplużjoni tal-għolli tal-ħajja. Dan fil-waqt li qal l-għajnuna mill-Gvern dejjem qed tonqos. Minkejja żidiet fil-pensjonijiet u ħemel ta' għajnuniet soċjali, l-editur tan-Nazzjon qal ukoll li dan kien baġit ta' paroli u li huwa nieqes minn kull forma ta' titjib fil-kwalità tal-ħajja.